Insellmilkom għas-sitt episodju mis-sensiela L-Intelliġenza Artifiċjali f'ħajjitna. Immaġina fabbrika fejn magna qatt ma tieqaf, fejn kull prodott joħroġ perfett u fejn l-enerġija tintuża biss fejn u meta hemm bżonn. Fabbrika li tisma' u tara dak li jiġri fiha. Din mistorja tal-fantaxxjenza, bl-intelliġenza artifiċjali u għodot oħra intelligenti, l-industrija tista' timxi pass aktar maġġel u effiċjenti. Illum se naraw kif l-intelliġenza artifiċjali qed tbiddel il-mod kif jinżamm il-makkinarju, kif jiġu kontrollati l-prodotti, kif jinħolqu fabbriki aktar intelligenti u anke kif robot jista' jaħdem ħdejn bniedem mingħajr ebda periklu. Se niskopru wkoll kif sistema ta' tewmien diġitali jew kif aktar imsejħin digital twins jiżguraw li kollox jaħdem qabel ma jitwaħħal l-ebda bolt u kif il-bidla fl-industrija teħtieġ ukoll li n-nies jitħarġu mill-ġdid. Waħda mill-akbar rivoluzzjonijiet fl-industrija hija l-manutenzjoni preventiva. Fil-passat, il-makkinarju kien jissewwa biss meta jinkiser jew f'intervalli stabiliti. Dak kien jiswa ħafna flus u ħin. Illum sensuri fuq magni jibgħatu data kontinwa lill-intelliġenza artifiċjali, il-vibrazzjoni, temperatura, ħoss jew pressjoni. L-intelliġenza artifiċjali tanalizza dawn is-sinjali u tara f'sinjali żgħar ta' ħsara qabel ma din issir problema serja. Pereżempju, magna tal-produzzjoni tista' tibda tagħmel ħoss. Il-bniedem lanqas biss jinnota, iżda l-intelliġenza artifiċjali tinduna. Dan ifisser li tista' tissewwa meta l-ħaddiema ma jkunux qed jużawha mingħajr ma tiġi fixkla l-produzzjoni. B'hekk mhux biss tifranka l-ispejjeż imma wkoll tnaqqas ir-riskju ta' inċidenti. Dan jagħmel differenza f'impjanti kbar bħal dawk tal-enerġija jew fabbriki tal-ikel fejn kull minuta ta' waqfin tiswa eluf ta' euro. Għalhekk bl-intelliġenza artifiċjali il-motto mhuwiex aktar issewwi meta jinkiser, iżda tintervjeni qabel tinqalla l-problema. Fil-fatt, il-kontroll tal-kwalità ilu parti mill-industrija minn dejjem, imma l-għajnejn tal-bniedem għandhom il-limiti tagħhom. Bil-computer vision, l-intelligenza artifiċjali issir bħal għajn li qatt ma tejja. Kameras b'riżoluzzjoni għolja li jieħdu ritratti jew videos tal-prodott waqt li jimxu fuq il-linja tal-produzzjoni. L-intelligenza artifiċjali tqabbel kull oġġett ma' mudell perfett u tiskopri anke difetti żgħar li l-bniedem ma jarax. Dan mhux biss jgħin fil-prodott finali sabiex ikun ta' kwalità għolja, iżda wkoll jgħin biex jiġu identifikati problemi fl-istess proċess tal-produzzjoni. Pereżempju, jekk l-istess magna dejjem tipproduċi prodotti difettużi iktar minn oħrajn, l-inġiniera jistgħu jmorru direttament hemm u jsolvu l-problema. Il-vantaġġ hu li dan kollu jiġri f'ħin reali mingħajr ma titwaqqaf il-produzzjoni u kif l-intelliġenza artifiċjali titgħallem minn aktar eżempji, aktar issir preċiża. B'dan il-mod, il-kwalità ma tibqax xi ħaġa li tiċċekkja fl-aħħar meta jkun tard wisq, imma ssir parti integrali fil-proċess kollu. Industrija effiċjenti mhux biss dik li tipproduċi prodotti tajbin, imma wkoll dik li tuża l-enerġija b'mod għaqli. L-intelligenza artifiċjali tista' tiċċekkja l-konsum tal-elettriku, l-ilma u l-gass f'ħin reali u tagħmel tibdil awtomatiku. F'bini industrijali, sistemi tal-intelligenza artifiċjali jistgħu jirregolaw l-arja kondizzjonata, id-dawl u l-magni biex jaħdmu biss meta u fejn ikun meħtieġ. Pereżempju, jekk sezzjoni tal-fabbrika tkun vojta għal sigħat twal, id-dawl u l-magni jintfgħu waħedhom. Fl-istess ħin, l-intelligenza artifiċjali tista' tbassar meta jkun hemm domanda għolja ta' enerġija u jaqilbu fuq batteriji lokali biex inaqsu l-ispiża u l-istress fuq is-sistema tad-dawl. F'bini kummerċjali u fabbriki kbar, din il-ħila twassal għal tnaqqis sinifikanti fil-kontijiet u fl-emissjonijiet. Huwa bħalli kieku jkollok manager tal-enerġija li qatt ma jorqod dejjem ifittex kif jiffranka xi euro u jżomm l-operat fl-aqwa kundizzjoni. Bħalissa xi kumpaniji qed jużaw l-intelligenza artifiċjali biex joħolqu enerġija dinamika fejn magna tibda taħdem biss meta jkun hemm surplus ta' enerġija rħisa jew minn sorsi rinnovabbli. Dan mhux biss jagħti vantaġġ ekonomiku, iżda jgħin ukoll lill-ambjent. Meta naħsbu f'robots industrijali, ħafna drabi nimmaġinaw magni kbar, iżolati wara xibka tal-metall. Illum qed naraw aktar cobots jew robots kollaborattivi li jaħdmu ħdejn il-bniedem. Dawn huma mfassla biex ikunu sikuri b'sensuri u limiti ta' veloċità li jifqu jekk xi ħadd jersaq qrib wisq. Cobots jistgħu jgħinu f'xogħlijiet ripetittivi jew tqal bħal tqejjed ta' komponenti żgħar, tqattih jew pakkjar. Dan iħalli lil ħaddiema jikkonċentraw fuq xogħlijiet li jeħtieġu ħila, ġudizzju u kreattività. Fil-prattika, il-cobot u l-bniedem jaqsmu l-istess spazju tax-xogħol bħal tim wieħed u dan iżid il-produttività mingħajr ma jżid ir-riskju. It-tewmien diġitali jew digital twins huma bħal kopji virtwali ta' magna jew proċess. Bħala mudell diġitali,
Dan jippermetti lill-inġiniera jittestjaw bidliet jew ideat mingħajr ma jmissu l-magni reali. Pereżempju, fabbrika tista' toħloq twin tal-linja tal-produzzjoni tagħha, tipprova tżid magna ġdida jew tbiddel proċess tax-xogħol u tara x'jiġri fil-kompjuter qabel ma tagħmel investiment. Dan inaqqas ir-riskju, jifranka l-flus u jħaffef l-innovazzjoni. U hekk kif jiġbor aktar data mill-verżjoni reali, it-tewmi jsir aktar preċiż u utli. L-intelligenza artifiċjali tista' tbassar il-bżonnijiet futuri billi tanalizza xejriet tal-bejħ, l-istaġuni u anke l-aħbarijiet. Dan jgħin il-kumpaniji jżommu stokk ottimali, l-awis u lanqas ftit. Meta tkun taf se jkollok bżonn qabel ma jinqala l-bżonn, tista' tevita nuqqasijiet, ħela u spejjeż żejda. Eżempju ċar huwa dak li jiġri fl-industrija tal-farmaceutika, fejn l-intelligenza artifiċjali tista' tbassar żieda fid-domanda l-mediċina kontra l-influwenza fix-xhur tax-xitwa billi tanalizza data storika, rapporti tas-saħħa pubbliċi u tbassir tat-temp. Dan jippermetti lil manifattur u d-distributur jippjanaw il-produzzjoni u l-loġistika b'mod aktar effiċjenti u jnaqsu r-riskju ta' nuqqas ta' provvista f'mumenti kritiċi. L-intelligenza artifiċjali tista' wkoll tissorvelja filmati minn kameras tas-sigurtà biex tinnota sitwazzjonijiet ta' periklu bħal ħaddiema mingħajr elmu jew tagħmil protettiv. Dan jgħid biex jiġu evitati inċidenti fuq il-post tax-xogħol u ttejjeb il-konformità mar-regolamenti tas-sigurtà. Barra minn hekk kif it-teknoloġija tkompli tevolvi, il-ħaddiema jeħtieġu taħriġ kontinwu biex jadattaw għax-xogħlijiet ġodda. L-intelligenza artifiċjali tista' toħloq korsijiet personalizzati skont il-livell ta' ħiliet u l-bżonnijiet individwali. Jekk naraw x'jiġri fl-industrija tal-kostruzzjoni, sistema tal-intelligenza artifiċjali tista' tidentifika ħaddiem fuq sit mingħajr ġaketta riflettiva u tibgħat wissija immedjata lill-manager tas-sit. Fl-istess ħin, il-ħaddiem jista' jirċievi taħriġ interattiv fuq il-mobile tiegħu dwar il-protokolli tas-sigurtà, adattat għall-esperjenza tiegħu u tip tax-xogħol li jkun qed jagħmel. Però qabel ma jinxtraw sistemi tal-intelligenza artifiċjali, kull manager għandu jistaqsi mistoqsijiet kruċjali. Min żviluppa is-sistema? X'tip ta' data ntuża? Kif tiġi protetta d-data tagħna? Ġieli ntużat x'imkien ieħor f'industrija simili għal tiegħi? U importanti ħafna, x'jiġri jekk is-sistema tagħmel żball? Għandu jiġi evalwat ukoll kemm hi flessibbli fis-sistema biex tadatta l-bidliet fil-proċessi jew fil-politika tal-kumpanija. Il-manager għandu jfittex soluzzjoni li mhux biss tkun teknoloġikament avvanzata, imma wkoll etikament responsabbli u trasparenti fl-operat tagħha. Fis-sezzjoni li jmiss se naraw simulazzjoni ta' id robotika b'sensuri u algoritmi tal-intelligenza artifiċjali li jgwidaw bi preċiżjoni. Permezz ta' dan se naraw kif il-magni jistgħu jaħdmu f'armonija perfetta mal-bniedem. Għal darb'oħra llum ħriġna barra mill-istudio fejn se naraw kumpanija tar-robotika, kumpanija li tagħmel numru ta' robots hawn Malta stess. Mela, Ben, insellimlek, tispjegana naqra x'qed naraw llum? Insellimlek. Illum qegħdin hawnhekk biex naraw sensiela ta' robots differenti fost oħrajn li dil-kumpanija qiegħda taħdem fuqhom. Hawnhekk għandna robotic hand u robotic arm, hawnhekk għandna robot dog u għandna VR headset li tista' tuża wkoll biex tikkontrolla dawn it-tipi differenti ta' robots. Mela forsi biex nagħtu eżempju, fejn tużaw daw fis-sens għalfejn għandi bżonn jiena robotic hand jew robotic arm. F'każijiet ta' production, daw it-tip ta' robots jistgħu jintużaw biex jiffaċilitaw ċertu proċessi li s-soltu jridu jsiru manwalment. Hekk tista' tuża n-nies għal xogħol li huwa aktar komplikat li bilfors jeħtieġ uman. Filwaqt li xogħol menial work jista' jsir permezz ta' dawn l-għodda. Ġifieri forsi biex nagħtu eżempju, hawnhekk pereżempju għandi dal-bot tal-plastik tajjeb li tagħmel robotic hand li għandha il-moviment kważi daqsidi, jekk mhux aħjar minn idi tajjeb, pratikament taqbad dan il-bot b'idejha, tħares leħ, tarek għandu xi difetti u tiddeċiedi jekk tpoġġieħx ġo containers fi għandhom id-difetti jew containers li m'għandhomx difetti. Dan huwa biss eżempju wieħed u bħal dan hemm ħafna u ħafna eżempji oħra. Dejjem mbagħad għandi l-kelb jismu bajt dal-kelb imma ma jekdimx tajjeb u da jintuża pereżempju għal ħafna affarijiet. Waħda minnhom hija li jsir il-patrolling ġo ċertu postijiet differenti. Mbagħad kif qal Ben għandu l-virtual reality headset li minna jista' jħares. Mela għalfejn tintuża l-virtual reality headset Ben? Virtual reality headset tintuża mill-operator ta' robot bħal dal-kelb. F'dal-każ, l-operator jilbes il-headset u jkun jista' jara permezz tal-kamera li hemm hemmhekk jara eżatt l-istess ħaġa li jkun qed jara r-robot. F'każijiet ta' petrol, eżempju construction sites, jistgħu jintużaw dawn robots biex jevalwaw ċertu postijiet li forsi mhux bil-forsi jkunu siguri għan-nies.
qabel ma jibda jsir ix-xogħol jew anke forsi fil-proċess tal-bini. Mela inti ħafna drabi li jiġri li daw il-robots ikunu qed iduru b'mod autonomu, ben semma l-construction site. Ġifieri jkunu qed iduru madwar din il-binja li għadha tinbena. Ikunu qed jaraw x'inhu jiġri, jieħdu ritratti jew forsi video ta' dak kollox. Imma f'dak il-punt fejn l-operatur jixtieq jara aħjar x'hemmet jiġri, jista' jibgħat ir-robot u permezz tal-virtual reality jkun jista' jħares mill-għajnej ir-robot pratikament, tajjeb. Hemm affarijiet oħra li jistgħu jagħmlu dar-robot għax naf li dawn ma biss ġiex eżempji, però jista' jkun hemm ħafna iktar affarijiet oħra li jistgħu jsiru. Fid-dinja tax-xogħol dawn ir-robots jintużaw f'ħafna aspetti differenti. Bħalma semmejna hawnhekk tal-production, daw it-tip ta' robots u robots ħafna kbar minnhom jintużaw għal affarijiet bħal jibnu l-karozzi fejn il-proċess m'għadux isir minn nies mill-bnedmin imma qed isir b'mod ħafna iktar awtomatiku. Hawnhekk qed naraw it-tibdil fix-xogħol issa, fejn ix-xogħol issa mhux biss qed isir bir-robots jew bin-nies, imma jsir permezz tagħhom it-tnejn jaħdmu flimkien. Fejn inti għandek ir-robot qed jagħmel dak ix-xogħol forsi l-iktar diffiċli, u mbagħad għandek il-bniedem li qed jagħmel dak ix-xogħol iktar tal-moħħ fejn għandek bżonn tieħu ċertu deċiżjonijiet importanti. Mela, grazzi Ben, naħseb kienet interessanti ħafna di li rajna daw ir-robots, naf li ħafna nies illum qed isiru iktar familjali mar-robots għax infakkar li anke fid-djar jaraw daw ir-robots pereżempju li jqogħdu jduru u jnatfu l-art ukoll, però iktar ma jgħaddi żmien iktar ħanraw iktar minn daw ir-robots. Kif rajna llum rajna robotic arm u anke robotic dog, però minn hawn ftit żmien ieħor ukoll naraw robots ħafna iktar avvanzati u sofistikati bħal pereżempju dawk li ngħidulhom il-humanoids li jkunu qishom bniedem u daw jistgħu jagħmlu ħafna iktar affarijiet. Mela naħseb wasalna f'punt fej fl-aħħar ħanibdew naraw iktar minn dawn robots fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Għal dil-parti tal-programm għandi lill-inġinier James Attard Kingswell, li huwa espert fil-manifattura u robotika. Nsellimlek James. Hi Alexei. Mela James, nibdew mill-bidunet. Ġifieri meta aħna nitkellmu fuq fabbriki, tajjeb? Hemmhekk ir-robotika kif tista' tgħin jew kif tintuża? In ġenerali automation, ġifieri jekk hux robotika, jekk hux intelligenza artifiċjali, machine learning, daw l-aspetti kollha, daw jisajjenu f'ħafna aspetti. Ovvjament automation li terġa' tagħmel task li huma repetitive tista' tagħmelhom mhux biss għal darbtejn ma tagħmlhom repetitive anki fil-lejl, jiġifieri anki meta ma jkunx hemm in-nies, tara data wkoll li joħorġu minn daw il-proċessi u so on. U ovvjament dan tagħmel ħajja tan-nies iktar faċli wkoll għax ċertu tasks li jkunu repetitive u mhux daqshekk value adding jkunu qed jinħadmu mill-robotika l-intelligenza artifiċjali. Mbagħad hemm ukoll data processing, jiġifieri jkun hemm ċertu data li jekk huma nkellu jipproċessaħ jkun repetitive ħafna, jkun hemm ċertu livell ta' dettall li m'hemmx għalfejn toġġa fiha, jiġifieri naħseb jkun iktar worth it li l-intelligenza artifiċjali u machine learning jgħodi jaraw id-data, jaraw trends u jista' jaraw minnha. Ma tista' tina naqgħa eżempji għax taf inti nisma' bil-kliem robots, cobots u ħafna nies ishom jitħawdu jgħidu daw x'inhi d-differenza. U attwalment kif tintuża ma ġifieri biex nistgħu nivviżwalizzawha? Le robots huwa term broad ħafna, ġifieri robot huwa kull tip ta' electronic jew sistema li se jagħmlu ċertu tasks. Hemm ħafna ovvjament forms, hemm humanoid robots li qed naraw ħafna iktar minnhom, jiġifieri social. Ma ngħidx ġifieri ishom bnedmin. Humanoid ishom bnedmin ukoll. Però fl-industrija aktar jużaw kif qed industrial robot arms, cobots, u hemm ukoll li jisimhom AGVs li jistgħu jittrasportaw ċertu materjali minn post tal-ieħor ukoll awtomatikament. Però id-differenza bejn mbagħad il-robots u l-cobots huwa dil-philosophy li n-nies jistgħu jaħdmu alongside daw il-robots, ġifieri. Industrial robots. Mela ħantik eżempju, l-aħħar darba mort fabbrika u kien hemm persuna u di mill-magni bdew ħirġin ishom bottijiet tal-plastik. Iva. U di xogħla kienet qed tara naħseb il-quality control jekk hux tajbin jew għandhom xi difetti jew whatever. Ġi dak tip ta' xogħol li jista' jagħmel ir-robot? Yes, hemm żewġ aspetti hemmhekk. Hemm l-aspett li daw il-prodotti trid toħorġhom, trid tippakkjahom u dak li tista' tagħmel bil-robotics u l-automation. U hemm l-aspett mbagħad ta' intelligenza artifiċjali u machine learning u machine vision li inti qed tara l-prodott tara jekk il-kwalità jkunx tajjeb li umani se jagħmlu ovvjament awtomatikament, imma bid-data jekk inti titrejnjah u tgħidlu isma' dan huwa prodott tajjeb u dan huwa prodott ħażin, over time hu jista' jitgħallem okej dan anki jien nista' ngħid dan tajjeb ħażin u mbagħad ir-robotika jgħid okej dan ħanpoġġih fil-kaxxa u dan se nneħħih u nissortjawh.
U mbagħad meta jkollok cobots minflok robots biss, dawn ikunu collaborative, jiġifieri jistgħu jaħdmu mingħajr screens, jistgħu jaħdmu alongside dawk l-uman, jiġifieri l-uman jista' jiġi jara x'qed jagħmel robot, forsi jkun hemm ħafna difetti kbar qed joħorġu, l-uman jista' jiġi ħanara x'qed jiġri, hemm xi problema bil-magna, l-kwalità qed twaqqa jiġifieri. Imma mbagħad ovvjament hemm l-element li l-uman jrid jgħid lill-cobot jew il-robot ma jafx is-soluzzjoni, il-robot xi se jagħmel hemm problema nafs se nagħmel, l-uman jrid imur jara x'inhu l-problema, jagħmel troubleshooting u jerġa' jibda l-proċess. Ġifieri su l-assistent tal-uman jekk qed nifhmek sew. Huwa kompletament assistent, daw il-teknoloġija mhumiex replacement. Qatt mhu se jkun il-każ li daw il-robots u l-intelligenza artifiċjali se jkollhom consideration tal-kwalità, il-kreattività u l-problem solving aspects li għandu l-uman u l-adaptability wkoll. Kif qed kull robot huwa ddiżinjat kważi għal ċertu task, jiġifieri jew ikun adattat għal ċertu tasks biss. Iva hemm push naqas forz biex nagħmlu general purpose robotics u automation, però għadna ħafna l-bot. U again, mbagħad għandek dik il-ħaġa li uman jista' jagħmel ċertu tasks għandu ċertu kreattività u problem solving li ma jeżistix imbagħad fil-automation. Alright. Mela meta mbagħad nitkellmu taf inti fuq business hemm min ġieli jgħidulek isma' vera hawn ir-robots u fabbriki kbar bir-robots, imma jekk kien għandi fabbrika żgħira, nista' nuża r-robots jew taf too expensive. Hemm ħafna options jiġifieri. Robots nistgħu ngħidu ħafna affarijiet, tista' tgħidu okay, m'għandix dak il-volum li nista' ninvesti capital investment f'ċertu prodotti kbar biex automate ċertu tasks, però hemm aktar robots għal maintenance, per esempio, għandek għal cleaning, għal delivery u so on. Jiġifieri hemm ħafna li tista' tgħid iva hemm dak l-iskop, imma minn barra l-robotika hemm ukoll kif għedna l-intelligenza artifiċjali li tista' tgħid ara x'data tista' tuża, ara x'data tista' tikkapturja, predictive maintenance, ħafna industrija l-iktar li jużaw machine learning huwa l-predictive maintenance. Jiġifieri meta se jinkisser il-magna biex mhux nistennew sakemm jinkisser, meta se jinkisser based on trends, usage u dawk id-data. Alright. U ħafna drabi meta nisimgħu fuq ir-robotika fl-industrija dejjem taf inti nsemmu li ħajspiċċaw ix-xogħlijiet, etc. Però naħseb hemm aspett ieħor li ma tantx tissemma s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Kif jistgħu jgħinu f'dak il-każ? Il-kwalità tax-xogħol tista' żid. Inti jekk ikollok kumpanija, jekk tidħol ħafna iktar automation f'dik il-kumpanija, iktar milli ħan neħu ċertu roles biex nagħmlu iktar flus, iktar se nagħmlu iktar flus in ġenerali. Se nkabru l-kumpanija biex nista' nagħmlu iktar prodott, servizz li mbagħad ovvjament għall-uman hemm ħafna iktar roles iktar upskilled ukoll, jiġifieri minflok jien nagħmel dak ix-xogħol li kif tgħid nar il-prodott u npoġġex ġew kaxxa, issa se ngħid alright ħanara li l-automations kollha jaħdmu sew, hemm problema ħanmur insolvih li dak huwa ħafna xogħol l-ewwel nett iktar ta' knowledge u insight, jiġifieri, u juża il-knowledge li għandna aħna inherently mhux pre-programmat. Jiġifieri naħseb jekk trid tara bħala automation jiżdied il-kwalità u l-ammont tax-xogħol biex tagħmel prodotti u servizzi tajjeb iktar għall-consumers li qed tisservihom, u mbagħad tista' tgħid okay, għandna iktar flus għall-investiment ukoll. Ħaġa oħra wkoll. Meta inti f'kumpanija tipproduċi xi ħaġa, tajjeb ġeneralment għandek ammont sostanzjali ta' stock, tajjeb, u għal ħafna raġunijiet jew ħabba flus jew ħabba insurance, tipprova tnaqsu kemm jista' jkun dak l-istock inti. Allura hemmhekk kif tista' tgħin l-intelligenza artifiċjali biex tnaqqas ovvjament l-istock li għandek maħżun fil-dat tiegħek, però anke l-element ta' loġistika u dawn l-affarijiet. Di l-ikbar problema li tista' solvi machine learning u tiġat jintuża. U s-probabli hemm ħafna kumpaniji li s-softwares li għandhom tiġat jużaw u ma jafux. Jiġifieri tiġa għandhom AI integrations u ma jafux. U bażikament kif qed int, minflok tipproduċi dak is-stock tista' tuża ċertu predictive analysis anki b'data li mhux inti għandek imma data market data tal-consumers. Dawk tista' tdaħħalhom u jgħidlek kemm għandek bżonn stock, kemm tista' tipproduċi biex tkun iktar lean f'dak il-proċess. Mbagħad wara li għandek dak il-information kif tista' tagħmel planning tal-production biex tuża l-magni aktar f'ħinijiet effiċjenti, jiġifieri. Mbagħad wara li tagħmel dak kollu għandek il-production planning ukoll. Meta nipproduċi dal-product versus dal-product biex kollox ikun iktar efficient. Jiġifieri
iktar efficiency in terms of meta tipproduċi, iktar efficiency in terms of li tipproduċi u kemm tipproduċi u fl-aħħar mill-aħħar ikun hemm iktar effiċjenza, jiġifieri iktar investiment ukoll. Naf li inti spiss ikollok x'taqsam ma' ħafna kumpaniji. X'inhu ma l-iżbalji li qed jagħmlu kumpaniji żgħar meta jiġu għall-automation? Huwa li tipprova tagħmel wisq f'daqqa, jiġifieri tar ħafna minn daw il-social media u tagħmel ħafna tipo news dwar l-intelligenza u tibda tgħid fejn nista' nagħmlu ħanpoġġi hawnhekk. Speċjalment il-management jgħidu nridu nitfgħu iktar ta' da xogħol biex inkunu imma l-problema li trid taħdem mal-uman li qed jagħmel il-proċess diġà li hu jista' jgħidlek isma' dan se jaħdem dan mhux se jaħdem. U anki minħabba biex titrainjhom biex hekk fl-aħħar mill-aħħar il-management teams mhux se jkunu dawk li qed jużawh, se jkunu n-nies qed jużawh. It-tieni net huwa li jippruvaw jagħmlu kollox il-proċess kollu. Imma tagħmel l-ewwel xahrej tautomate l-ewwel 80% tat-task, imbagħad tagħmel ma nafx 6 months tautomate 20% tal-proċess. Żomm dak il-20% tal-proċess għall-uman u automate dak l-80% li jagħtik ħafna returns ukoll. Jiġifieri biex nagħlqu kieku kellek tagħti parir żgħir. Minn fejn għandek tibda? Ibda start small, jiġifieri ara x'hemm pain points, problemi, ara jekk dawk il-pain points jew bil-fiżika jew bil-diġitali jistgħu taħseb li jistgħu jissolvew bil-intelligenza artifiċjali jew l-automation u ibda ħseb u ovvjament hemm ħafna kumpaniji mbagħad li jistgħu jgħinuk li għandhom dak il-knowledge li jgħidu iva tista' tagħmel daw tista' ma tagħmilx, imma hemm ħafna risorsi u ħafna informazzjoni wkoll li tgħid ħanibda minn proġett żgħir. Huwa probabbli jekk tissearcha dak il-proġett hemm xi kumpaniji oħra barra li diġà qed jagħmluha jew anke awmati jistgħu jagħmluha u tista' tmur tarah u ara kif qed jaħdem. Mela, grazzi ħafna James, naħseb kif qalilna James, naħseb importanti li ma narawx kbir, nibdew minn dawk il-proġetti li vera ħajtuna valur, tfittex fuqhom, titgħallem fuqhom u perswas li hemm ħafna soluzzjoni hemm barra li tista' timplementa anke kemm jista' jkun malaj. Grazzi u narawkom id-darba li ġejja. Illum rajna kif l-intelligenza artifiċjali qed tbiddel l-industrija minn ġewwa. Mhux biss bir-robots u l-magni, imma bil-mod kif taħdem il-fabbrika kollha. Il-manutenzjoni preventiva tbiddel il-mentalità ta' nistennew li tinkiser għal naqbdu l-problema qabel ma tinkiser. Dan ifisser inqas waqfien, inqas spiża u aktar sigurtà għal kull min jaħdem fuq il-post. Fil-kontroll tal-kwalità, l-intelligenza artifiċjali qatt ma tagħlaq għajnejha, difett li bniedem jista' ma jindunax bih, anke jekk żgħir daqs spin, il-kamera u l-algoritmu jarawh. U mhux biss jindunaw bih, imma jgħidu minn fejn ġej sabiex jiġi solvut mill-eruq. Meta niġu għall-enerġija, l-intelligenza artifiċjali hi bħal manager li qatt ma torqod. Tkejjel kemm qed jinneħela. Tirranġa kollox waħedha. Tamir, dawl, arja, konsum. Taqbad il-kontijiet u fl-istess ħin taħseb għall-ambjent. U r-robots tal-lum m'għadhomx magħluqin wara xibka tal-metall. Issa għandna cobots, robots li jaħdmu ħdejn in-nies, jgħinuhom f'xogħlijiet ripetittivi jew tqal, bla periklu però. It-tewmin diġitali, jew kif insejħulhom id-digital twins, qed jagħtu ċans lill-fabbriki jittestjaw kollox b'mod virtwali, qabel ma jonfqu flus, jew qabel ma jwaqfu l-produzzjoni. Isu tħares f'mera intelligenti li turi se jiġri jekk tbiddel magna, linja jew proċess, però bla riskju u bla qtuħ ta' produzzjoni. L-intelligenza artifiċjali qed tgħin ukoll fl-ippjanar u s-sigurtà. Tista' tbassar se jkun hemm bżonn fil-ġimgħat li ġejjin u tevita nuqqasijiet jew ħela fl-istokk. Fl-istess ħin, iżżomm għajnejha fuq il-post tax-xogħol. Kamera tista' tinduna jekk xi ħadd qiegħed mingħajr elmu u tibgħat twissija jew taħriġ dirett fuq il-mobile. Imma bħalma jiġri ma' kull teknoloġija serja li mhux kwistjoni li tinstalla u tinsija, min imexxi fabbrika jew kumpanija għandu jistaqsi. Min żviluppat is-sistema fuq liema dejta tħarġet, min jieħu responsabilità jekk din tagħmel xi żball. U kemm faċli tadatta jew tinbidel għar-regoli jew għall-proċessi l-ġodda. Għax l-intelligenza artifiċjali fl-industrija mhix biss teknoloġija, hi kwistjoni ta' fiduċja, sigurtà u serjetà. Illum rajna wkoll l-esperjenza tal-inġinier James Attard Kingswell li wera kif ir-robots jistgħu jaħdmu mal-bniedem u mhux minfloku. U issa nħallikom mistoqsija waħda. Jekk daw il-magni jistgħu jbassru problemi qabel ma jseħħu, inaqsu l-iskart, jew jaħdmu mal-bniedem aktar milli flok il-bniedem,
għandna nibżgħu minnhom jew nagħlmuhom jaħdmu magħna. Fl-episodju li jmiss se nitkellmu dwar ix-xogħol fl-uffiċċju, mhux fabbriki u magni, imma impjiegi, ħiliet ġodda u kif l-intelligenza artifiċjali qed tbiddel il-post tax-xogħol ta' kuljum.